F'Ġunju għall-ewwel darba fl-istorja tiegħu l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ra jgħaddu minnu iktar minn 600,000 passiġġier. Fil-fatt bżieda ta' aktar minn 14%, it-total ta' passiġġieri kien ta' aktar minn 663,000. Dan ifisser li kuljum ġew Malta jew telqu minn hawn iktar minn 22,100 persuna. F'Ġunju l-ajruport kellu aktar minn 4,600 tluq u nżul. Fi ftit kliem f'kull ġurnata f'Ġunju kien hemm ajruplan tiela jew nieżel kull 9 minuti. Iż-żieda fil-passiġġieri ġiet id fit ma' żieda fiċ-ċaqliq ta' ajruplani li żdiedu b'aktar minn 15%. L-iktar suq b'saħħtu kien dak Ingliż bi kważi 170,000 passiġġier. Fost id-destinazzjonijiet l-iktar famużi, is-suq Spanjol kien dak bl-ikbar żieda. Żieda ta' 49% li waslet grazzi għal ftuħ ta' rotot ġodda, jiġifieri Malaga, Sevilla u Bilbao, u żieda fil-frekwenza fit-titjiriet għal Barcellona.